l-ola ċifra li qatt tinġabref dil-maratona l-ammont ta' 54,585 euro. Grazzi u grazzi u grazzi. Dan huwa messaġġ ċar, messaġġ li tridu s-serjetà fil-politika, messaġġ li tridu li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun mhux biss it-tarka imma il-futur ta' pajjiżna. Grazzi minn qalbi. Din hija s-somma li nġabret waqt ix-xandira speċjali li saret fuq Net Television fejn ingħata rikonoxximent lil ħidma importanti li wetta Edifene Kadami għal pajjiżna. Xandira li twasslet feluq sninu u li matula ntwerew diversi features brabta mal-karriera politika tal-ex Prim Ministru u ex kap tal-Partit Nazzjonalista. Bis-somma miġbura waqt dan il-programm speċjali tal-erba' tkun l-akbar ċifra li qatt inġabret waqt xandira speċjali bħal din. Matul dan il-programm bi preżentazzjoni ta' Karl Guder u Roberta Bonello ipparteċipaw diversi ex-ministri u ex-deputati li matul is-snin ħadmu ma' Edifene Kadami f'diversi gvernijiet li mexxa. Lejn tmiem din ix-xandira Bernard Gregg fakkar kif bħalissa għandna gvern li qed jivvota għal liġijiet li qed jagħmlu ħsara lil Maltin u l-Awċi u għalhekk ħeġġeġ lill-poplu sabiex jibqa' wara l-Partit Nazzjonalista bilan li jkun l-għażla alternattiva għal pajjiżna. Intant bosta kienu dawk li f'dawn il-jiem waslu lill-ex kap tal-Partit Nazzjonalista l-awguri tagħhom fil-waqt li ringrazzjaw għal dak kollu li jagħmel għal pajjiżna.